Ejja ħammorru għax sar il-ħin. Kull filgħodu bdil kanta liena. Dejjem nistennijhom biex jiġu. Imma kif qatt ħadd ma jkun fil-ħin. Waslu, nistartja u nitilqu. Fil-karozza jgħaddu ħafna ħsibijiet fuq dawn uliedi. Tifla u tifel li kienu u għadhom l-għaxqa tiegħi u tommhom. Meta kien żgħir it-tifel kien daqsxejn imqareb. Wisq probabbli għax kien il-kbir. Meta bediet qarqaċ, għadni narah quddiem għajnejja sejjer il-klabb tal-futbol. Kemm kien iħobb jilgħab. Ħadd ma kien ineħħilu minn taħt saqajh dak il-ballun tal-ġilda. U meta kien hemm xi logħba futbol, arah imsammar mas-set tat-televiżjoni. Hemm, arah quddiem għajnejja. Qed narah jikber pass pass. U binti, dik ħaġa oħra. Kemm joqgħod għalija l-qawl, kutu kutu, runu f'butu. Kemm kienet nebbixa, dejjem taqbad ma' xi ħadd. Imma l-iktar li kienet tieħu gost tagħmel kien li tisfen. Għal kull diska tar-radju ara taqbeż u timmolla, anka jekk kien ikolli xi uġigħ ta' ras kbira. Bdiet titgħallem il-balè. Kemm kienet għall-qalba. Kemm jgħaddi żmien. Wasalna fl-aħħar wara triq sħiħa f'silenzju sħiħ taqta' l-ħsibijiet. Illum bħal ġranet kollha ta' dawn l-aħħar xarejn wassalt lil uliedi id-detox.